B'investiment ta' 6 miljun euro fuq medda ta' 5 snin, il-kumpanija Hutchinson Gozo se tkabbar l-operat tagħha b'60%. Dan l-investiment se jkun qed wassal biex il-makkinarju ikun aktar effiċjenti, tnaqqas l-emissjonijiet u toħloq postijiet tax-xogħol. Din il-kumpanija tal-manifattura li taħdem fl-industrija tal-karozzi u fi żmien li ġej se tidħol fl-industrija tal-avjazzjoni fl-aħħar 6 xhur żiedet 50 impjegat. Dan se jwassal biex fi żmien li ġej se tkun qed tħaddem 300 ħaddiem. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Insaħħu lil ħaddiem, indirizzata mill-Prim Ministru Robert Abela u l-Ministru għall-Intrapriża Mirjam Dalli. Il-Prim Ministru Robert Abela qal kif huwa ta' soddisfazzjon li kumpaniji f'pajjiżna qed ikomplu jinvestu. Dr. Abela qal kif waqt din il-pandemija minn Marzu tas-sena l-oħra il-Gvern investa bisħieħ fin-negozji lokali, hekk kif it-tbassir kien li se jkun hawn 50,000 persuna li jispiċċaw bla xogħol. Qal li minkejja din il-previżjoni pajjiżna spiċċa bil-livell ta' qatt ta' qabel il-pandemija frott l-għajnuna li ta' il-Gvern fosthom bil-Covid Wage Supplement. Il-Prim Ministru qal li r-reżiljenza tan-negozji u l-bżulija tan-negozji u l-ħaddiema, is-settur tax-xogħol ta' pajjiżna baqa' wieħed b'saħħtu. Il-Prim Ministru Robert Abela qal li f'pajjiżna tul din l-aħħar sena saru diversi riformi li qed itejbu r-reputazzjoni ta' pajjiżna fil-fora internazzjonali. Żied jgħid kif il-viżjoni tal-Gvern hija li pajjiżna jkompli attira iżjed kumpaniji barranin fis-snin li ġejjin. Min-naħa tagħha il-Ministru għall-Intrapriża Mirjam Dalli qalet kif dan il-Gvern għandu għal qalbu lin-negozji Maltin u Għawċin u qalet ukoll kif dan il-Gvern se jkompli jinvesti bisħieħ fihom. Il-Ministru Mirjam Dalli qalet li l-Gvern se jkompli jgħin lill-intrapriżi biex iżommu s-sostenibilità bħala l-mira ewlenija tagħhom permezz tad-diġitalizzazzjoni. Dan se jwassal biex ikun hemm żieda fl-impjiegi ta' kwalità u l-effiċjenza. Il-manager tal-kumpanija Fawdex, Jason Borch, qal kif waqt dan iż-żmien ta' pandemija il-miżura tal-Covid Wage Supplement swit mitlu deb u bis-saħħa ta' din il-miżura l-ebda ħaddiem ma tkeċċa minn din il-kumpanija. Is-Sur Borch qal ukoll kif din il-kumpanija użat iż-żmien tal-pandemija biex ħarġet iżjed ħaddiema biex ikunu iżjed effiċjenti f'xogħolhom.